Malli rebaħ l-aħħar elezzjoni ġenerali, Lawrence Gonzi kien ħa deċiżjoni bil-moħbi li għati żieda ta' 600 euro fil-ġimgħa lill-Ministru Segretarji Parlamentari tiegħu. Din iż-żieda tnaqset biss għal 500 euro fil-ġimgħa wara li l-każ kien żvelat mill-Oppożizzjoni. Wara aktar pressjoni mill-Partit Laburista f'Jannar ta' din is-sena, Lawrence Gonzi kien issospenda ż-żieda sal-elezzjoni ġenerali li ġejja. Iżda sal-lum għadhom ma ħarġux ċifri ta' kemm il-Ministru Segretarji Parlamentari irritornaw minn dawn il-flus fil-Kaxxa ta' Malta. Is-Segretarju Parlamentari Mario Gallia jgħid li jiskanta kif il-ġurnalisti qed isaqsu dwar dawn il-flus. Dawk qegħdin jiġu rritornati. Jiena niskanta kif 3 xhur qabel l-elezzjoni għandek dat tip ta' mistoqsija. Iżda mistoqsija jgħid fejn nistgħu niċċekkjaw kemm tal-ura miż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa għal 3 snin u nofs, Mario Gallia ma jweġibx. Tajt minnhom, però għandek kemm tajt minnhom Ċekkja dawk ma m'għandekx numru, ċifra. Għandi numru, assolutament għandi numru. Fil-waqt li qal li l-informazzjoni hija pubblika, Mario Gallia laqas rid jgħid minn fejn nistgħu insibuha. Bejn it-2008 u 2010 fl-istess waqt li inti ħadd 70,000 euro żieda fis-salarji li għadek ma tixtejdilna kemm irritornajt lura. Kemm irritornajt lura? Ġa għatlek li dik hija informazzjoni pubblika qed nirrifonduhom u daw tista' tiċċekkjaw kieku intom tal-affarijiet. Fejn nistgħu niċċekkjaw tista' tgħidilna? Tista' tal-affarijiet hawn kontu tagħmlu l-ħommer. Tinna fejn u mur niċċekkja fejn. Jgħatni minix ġurnalist minix jgħataw biex nagħmel xogħol. Għax qed nippruvaw nistaqsu. Mistoqsi jekk jafx kemm il-familji ħadu kumpens għall-għoli tal-ħajja fl-istess waqt li hu ħażieda ta' 500 euro fil-ġimgħa, Mario Gallia jirrispondi b'dan il-mod. Fl-istess ħin li żaret din iż-żieda ta' 500 euro, tista' tgħidli kemm ingħataw il-Maltin u l-Awċin kumpens għall-għoli tal-ħajja numru ċifra. Ngħidhomlok int bħala ġurnalista supposta. Fi 3 snin u nofs il-Ministru u s-Segretarji Parlamentari ħadu medja ta' 80,000 euro, fil-waqt li żieda fil-kumpens tal-għoli tal-ħajja l-Maltin fi 3 snin u nofs laħqet biss is-600 euro.